L-għada li l-qorti laqet mandat ta' inibizzjoni fil-konfront ta' Mar Gaffarena u martu, esponenti tal-Partit Nazzjonalista baqgħu jiddeskrivu kawża mfassla mill-Avukat Ġenerali bħala farsa. Dan biex issoktaw bl-attakk fuq istituzzjonijiet indipendenti fosthom il-qorti li brabta mal-istess kawża diġà ħadet l-ewwel deċiżjoni tagħha. X'għamel? Mar il-qorti, għamel każ u spiċċajna b'farsa quddiem il-qorti. Mal-kandidat Charlene Camilleri Żarb kompla wkoll il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Bħala Partit Nazzjonalista, għadkom temmnu illi din il-kawża hija ddiżinjata biex tintilef, hija kawża redikola, issa nisma' lis-sinjura hawnhekk tgħid li hija farsa li morna l-qorti. Hija farsa. Iżda quddiem il-fatti kellu jirrikonoxxi li l-mandat ta' inibizzjoni wassal biex il-qorti ħadet pass importanti. Dak li sakemm tinqata' l-kawża li għamlu l-Prim Ministru u l-Avukat Ġenerali, Gaffarena ma jistax ibih l-assi li akkwista bil-ftehim ta' Triq Żekka. Il-bieraħ il-qorti wafqet lil Gaffarena milli jista' ibih din il-proprjetà għax il-qorti stabilixxiet li prima faċi imma Għandha saħħa din il-kawża allura. Intant quddiem id-depo tal-Pulizija fejn talab li jkun investigat il-ftehim ta' Triq Żekka, Fenekadami seta' fetaħ il-kasu jew il-kap tal-Oppożizzjoni. Tlabna risposta għaliex m'għamilx hekk hu, iżda kellna biss tidwir mal-lowża. Bħala membru parlamentari għaliex ma ftaħx il-kawżanti, Dr. Fenekadami. Ħanwiġbek issa ħupaċ, inti staqsi. Ma ftaħx il-kawżanti bħala membru parlamentari. Inti issaqsi l-mistoqsija. Jiena nwieġbek probabbilment ma toġbokx ir-risposta bħal paċenzja isma' ir-risposta. Fl-imoddi Beppe Fenekadami kien mar il-qorti ma' Gaffarena bħala l-avukat tiegħu.